Lawrence Gonzi rebaħ l-aħħar elezzjoni ġenerali blajta ta' finanzi fis-sod. Madankollu fl-istess ħin il-Prim Ministru kienet jagħmel din il-weda bil-fatti fis-sena ta' qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali u fis-sena tal-aħħar elezzjoni ġenerali ħalla d-deficit jisplodi. Fl-2007 id-deficit kien darba u nofs akbar mill-mira oriġinali ta' Lawrence Gonzi. Fl-2007 id-deficit kellu jkun 87 miljun euro, iżda fil-fatt dan sploda għal 128 miljun euro. Imbagħad fis-sena tal-aħħar elezzjoni ġenerali l-2008, id-deficit kien 4 darbiet akbar mill-mira oriġinali ta' Lawrence Gonzi. Fl-2008 Lawrence Gonzi kien qal li d-deficit kellu jkun 70 miljun euro, iżda fil-fatt dan sploda għal 268 miljun euro. 4 snin wara, is-sitwazzjoni hija waħda simili. Waqt li xahar ilu fil-budget il-Ministru Tonio Fenech kien qal li d-deficit għal din is-sena kellu jkun ta' 180 miljun euro. Min tarif ippubblikat mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika fil-jiem li għaddew, jirriżulta li sa Novembru id-deficit kien kważi d-doppju u laħħaq 340 miljun euro. Dan ifisser li biex il-Prim Ministru Lawrence Gonzi jilħaq il-mira tiegħu dwar id-deficit għal din is-sena, matul ix-xahar ta' Diċembru biss, id-dħul tal-Gvern irid ikun ta' 160 miljun euro ola mill-ispiża tiegħu. Fil-waqt li bħala stat ta' fatt f'kull Diċembru l-Gvern idaħħal aktar minn kemm jonfoq, f'ebda Diċembru fl-aħħar snin ma kellu dħul ola mill-infiq tiegħu, kif għandu bżonn matul dax-xahar biex jilħaq il-miri tiegħu. Skont ma kien wieħed Lawrence Gonzi qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali, suppost illi mill-2010 l qudiem gvern immexxi minnu kellu jibda jdaħħal aktar minn kemm jonfoq. U għeda iżda li minkejja li wasset elezzjoni ġenerali oħra, baqgħet ma twettqitx.